F'dan id-dram Marti jiena qed ninterpreta l-parti ta' Ivan, wieħed mit-tlet ħbieb. Preparajt ruħi b'ħafna rehearsals. Din hija tip ta' produzzjoni li għandha hija sija 20 minuta bejn wieħed u ieħor, imma għandha l-pass maġġel ħafna allura taf kif ikun hemm kliem li jkun ħafna iktar. Barra mill-fatt li hemm il-pinna unika ta' Albert Marshall li qed jiddiriġiha wkoll taf kif meta jkun l-awtur u d-direttur titqgħod daqsxejn attent li l-kliem tuża l-kliem li jkun kitiblek. Allura hemm ħafna studju involut. Li stressjatni daqsxejn, insomma li tmur tajjeb ukoll mal-karattru, x-karattru tiegħu daqsxejn wieħed stressjat. Naħseb bħala produzzjoni li għandha interessanti din il-play hija kif diretturi differenti jażlu li jinterpretawha sa minn mindu bit-tidher. Hawn min juża l-element tal-arti kontemporanja li qed titkellem fuq xi ħaġa forsi daqsxejn serja u kif jinterpretaw in-nies, kif jieħduha bis-serjetà, jew inkella hawn min jgħid isma' narmuha dil-pittura moderna għax ma tfisser xejn, filwaqt li aħna qed nieħdu d-direzzjoni ta' kif din ix-xiri tal-pittura minn wieħed mill-ħbieb tistressja ir-relazzjonijiet li hemm bejniethom. ċertament hija kummedja u aħna qed nużaw dan l-element ħafna, però mbagħad ukoll joħroġ ħafna pathos ta' din il-ħbiberija u kif jiddeċidu li se jirranġaw dak li sfaxxa minħabba din il-pittura.